Malta għandha lanqas rata ta' fertilità fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Skont il-Eurostat, ir-rata ta' fertilità f'Malta fl-2022 kienet 1.08 għal kull mara. Il-professur Jean Kalleja-Ġus li tispeċjalizza fl-ostetrija u l-ġinekoloġija spjegat li dak li qed jiġri f'Malta huwa rifless ta' dak li qed jiġri fid-dinja żviluppata. Attribwiet il-problemi ta' infertilità lil ħajja frenetika li qed ngħixu. Fost l-affarijiet li jaf iżidu l-infertilità huma nuqqas tikel sostanzjuż, nuqqas ta' eżerċizzju, pis żejjed u nuqqas ta' pis, tipjib, alkohol, drogi u nuqqas ta' mistrieħ li jikkawżaw stress fuq il-ġisem. Jekk il-ġisem ikun għandu mhix forma ta' stress issa, stress emozjonali, stress fiżjoloġiku, stress ta' saħħa, waħda mill-affarijiet li jagħmel biex jibqa' surviving actually hu li jinqas il-fertilità. Ġifieri numru mill-affarijiet li qed naraw sfortunatament ġibnew bidejna. Il-professur Kalleja-Ġus irrimarkat li hemm każi meta l-IVF jintuża bħala soluzzjoni ta' malajr qabel ma l-problema li qed twassal għall-infertilità tiġi indirizzata b'mod naturali. Huwa fatt li ngħixu f'dinja fejn inti jekk trid xi ħaġa trida issa, jekk pjanajt li trid issa trid issa bil-fors. Ara jekk jiġri hekk, ovvjament inti b'mod naturali jaf jieħu l-ħin, jaf trid tiċċekkja x'inhu l-problema li qed iwassal l-infertilità. Mentri hemm min qed jara l-IVF bħala soluzzjoni minn għalihom li the easy way out. Fil-verità mhijiex. Il-professur Jean Kalleja-Ġus kienet waħda mill-kelliema ewlenin waqt l-Assembleja Ġenerali ta' The Institute of Family Life Education b'kollaborazzjoni mal-Moviment ta' Kana li qed issir f'Malta. Konna din niddiskutu id-diffikultajiet li l-assoċjazzjonijiet ġol pajjiżi differenti jiltaqgħu magħhom. Għall-Assembleja Ġenerali qed jattendu mal-40 delegat minn diversi pajjiżi Ewropej.